Waqt intervista li saritlu nhar il-ġimgħa bħala parti mill-konferenza dwar l-Istat tan-Nazzjon, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem fuq il-konkos ħażin tal-Isptar Mater Dei minkejja li t-temi fuq l-aġenda kienu totalment differenti. U għalkemm der li prova jattakka lill-Gvern, nies Riplex kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħadu kliemu bħala battuta ċara għaż-żiemel tagħhom. Fil-fatt sostnew sorsi fid-Dar Ċentrali il-klikka ta' Delija xejn ma ħadu gost biha. Fl-aħħar ġimgħa ġie żvelat li Skanska, il-kumpanija fil-kontroversja tal-bini ta' Mater Dei, kellha lil Adrian Delija fost in-nies li kienu jitkellmu għaliha. Dan kien żvelat f'dibattitu parlamentari bir-reazzjoni ta' Delija fl-istess dibattitu tkun waħda mill-aktar aggressiva. Issa f'konferenza li ma kellax taqsam xejn mas-suġġett, Bernard Grech qal li l-Gvern Laburista ma ħa l-ebda passi fuq il-konkos ħażin f'Mater Dei. Fuq Mater Dei sal-lum għadu ħadd ma tressaq fuq dak li suppost kien konkos ħażin. Iżda Bernard Grech jaf li l-passi ttieħdu u li l-konklużjoni tagħhom kienet li ma setgħux jimxu l-proċeduri legali għax il-Gvern ta' Lorenz Gonzi kien ta' waiver lill-kumpanija Skanska. Waiver tfisser li l-ebda gvern ma seta' ifittxhom għal dak li għamlu ħażin. Dak iż-żmien li kisbu l-waiver, Skanska kellhom lil Delija jirrappreżenthom. Sallum għadu mhux magħruf kemm tħallas Delija tax-xogħol li għamel f'dan ir-rigward għax irrifjuta li jgħid. Hekk kif l-istatura ta' Delija fil-Partit Nazzjonalista reġgħet ħadet ftit tar-roħ wara l-attakki tal-aħħar snin, Bernard Grech mhux jitlef okkażjoni biex ifakkar min hu il-kap ta' qablu.